Ara ġej il-karnival u tassew ir-renju tal-bluwa qed iħejji biex idur mat-toroq tal-belt. Ftit aktar minn xahar qabel jibdew il-festi koloriti tal-karnival, dan l-istazzjon żar il-maħżen tal-kumpanija tal-karnival tal-Landa. Hemmhekk sibna bosta nies jaħdmu fuq il-karru tar-re tal-karnival. Ix-xogħol mhix ġmielu hekk kif ilhom għaddejjin jaħdmu sa minn Awwissu, ix-xahar fejn ix-xemx tkun taqli l-ankri iżda fil-maħżen tal-Landa jibda l-ħolm għall-karnival li jmiss. Dominic Manjon li ilu jaħdem fuq il-karrijiet għal snin twal u għandu ħila kbira fuq il-movimenti tal-karrijiet, għalilna kif mhux ċajta li karru tal-fuq minn 40 pit jitċaqlaq u jagħti gost lin-nies. Ovvjament, iwa, u ġieħ ta' ras kbira kif ħaqbad kif qed tara u hekk, dan huwa l-aħħar moviment tal-karru. Tittaħseb naqra fih għax ma tix taqbad u taġġel għax ċertu xogħol li jaqbad jittantak allura bil-mod il-mod tittaħseb sewwa eżattament xi tkun ħatamel. Ġewwa l-imħażen stajna nindunaw kif ir-re tal-karnival ta' din is-sena huwa marbut mat-tema tal-isport u spikkaw in-nies jaħdmu b'dedikazzjoni min jiksi bil-gazzetti u min jarma. Bil-paletta tat-tennis fidu, ir-re tal-karnival beda jieħu l-kulur u ma setax jonqos li Klajda Ksisa li flimkien magħhom wired din il-passjoni għall-karnival minn missieru, għalilna kif din hija 23 sena konsekuttiva li ġew ikkummissjonati li jagħmlu l-karru tar-re tal-karnival. Ir-re tal-karnival huwa l-karru li jiftaħ l-isfilata mill-ġimgħa sa tlieta, ġifieri l-ewwel għajn tkun b'saħħitha. Aħna nippruvaw nagħmlu mill-aħjar li nistgħu għal volja bla kompetizzjoni. U noħduha b'serjetà ġifieri daqs li kieku qegħdin fl-ikbar kompetizzjoni. Bla dubju għal din is-sena r-re tal-karnival se jkun qed jgħidilna fi spettaklu sportiv żammejt ruħi attiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.